Il-kumpanija Farsins għadha kemm ħabbret li se tinvesti ma' 27 miljun euro oħra biex tkabbar l-opera tagħha. Dan blan ewlieni jkun li tkabbar l-esportazzjoni lejn pajjiżi oħra madwar id-dinja. F'konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa filgħodu l-kumpanija Farsins ħabbret dan l-investiment fuq proġett li se jibda f'April li ġej u jitlesta sentejn oħra. Proġett li se jkollu fih faċilità ġdida li mistennija żżid il-kapaċità li timla l-birra u x-xorb mhux alkoħoliku 3 darbit aktar minn dak preżenti. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Farsins, Norman Aquilina, għalli dan hu investiment kuraġġuż li se jwassal għal prodott aktar kompetittiv kemm fis-suq lokali u dak internazzjonali. Tkellem dwar kif is-sena 2013 kienet l-aħjar waħda fl-esportazzjoni biktar minn container kuljum jintbagħat lejn pajjiżi oħra bi prodotti Maltin. Kien għalhekk li nħass il-bżonn li l-kumpanija tkabbar l-opera tagħha għal daqstant iżżid iktar impjegati, tant li se jkun hemm bżonn mal-100 impjegat fil-qasam tal-kostruzzjoni sas-sajf li ġej. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat faħħar il-fatt li l-kumpanija Farsins temmen fil-prodott u l-ekonomija Maltija u spjega kif il-Malta Enterprise kienet strumentali għal dan l-investiment. Il-Prim Ministru fisser dan l-investiment bħala wieħed sinifikanti u li se jiżgura l-postijiet tax-xogħol. Huwa kruċjali sabiex inkomplu nsaħħu l-postijiet tax-xogħol. Nirringrazzja lill Grupp Farsins li qegħdin jagħmlu dan investiment sinifikanti fl-ekonomija ta' pajjiżna, investiment illi ħajassigura dawn il-postijiet tax-xogħol u investiment illi ħajjidħol għal swieq ġodda. Fakkar fil-ħidma tal-Gvern biex jorħsu l-kontijiet tad-dawlu l-ilma tonqos il-burokrazija u biex jagħmel il-ħajja aktar faċli għan-negozji. F'din iż-żjara li saret lill-kumpanija Farsins jakkumpanjaw lill-Prim Ministru Joseph Muscat kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u Simplifikazzjoni Amministrattiva Michael Farrugia u s-Segretarju Parlamentari għall-Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku Edward Zamit Lewis.